L-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi jirtira kull allegazzjoni li jagħmel fuq post fuq Facebook fil-konfront tal-Ministru Owen Bonnici. Dan waqt seduta fil-qorti l-ħamis filgħodu waqt li komplit tinstema l-kawża tal-libelli kien fetaħ l-istess Ministru Owen Bonnici lil Jason Azzopardi wara li dan tal-aħħar pubblikament kien qal li Bonnici huwa kriminal u giddieb. B'reazzjoni għal dan il-Ministru Owen Bonnici nnota kif dan kien biss każ ieħor ta' tfigħ ta' tajn mill-eks deputat nazzjonalista li ħadem qatih biex Bernard Grech jitpoġġa kap tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt il-Ministru Owen Bonnici tenna li Jason Azzopardi irtira l-allegazzjonijiet biss wara li ntlaħaq l-iskop tal-proċeduri. Din hija kwistjoni ta' kredibilità. Fil-politika l-kredibilità hija kollox meta inti jkollok xi ħadd bħal Jason Azzopardi illi huwa irħis ħafna bi kliemu mbagħad meta tiġi assjonno jirtira dak li jkun qal dik tfisser ħafna fil-konfront ta' dak li jkun. Din mhux l-ewwel darba li Jason Azzopardi spiċċa fuq in-naħa l-ħażina fi kwistjonijiet ta' deċiżjonijiet ta' qrati li involvew lill-Ministru Owen Bonnici. Fl-2019 l-istess Jason Azzopardi tilef libelli fetaħ huwa stess kontra l-Ministru Owen Bonnici brabta mal-evalwazzjoni tal-art tal-Lavembraw. Dan wara li l-Ministru Owen Bonnici kien żvela kompromess bejn Jason Azzopardi u Zarem Vassallo fejn fih stmaw il-kundizzjonijiet tal-art bil-valur tal-1990 u mhux bil-valur tas-suq ta' meta seħħ it-trasferiment. Dan bil-konsegwenza li l-poplu Malti tilef miljuni kbar mit-trasferiment tal-art pubblika. Il-Ministru Owen Bonnici tenna li jinsab determinat li jkompli jagħti l-massimu tiegħu flimkien ma' sħabu biex biktar enerġija minn qatt qabel pajjiżna jkompli jimxi l-qudiem għal ġid aħħari tal-familji Maltin u Għawċin.